Il-Partit Nazzjonalista ma jemmenx li l-Awditur Ġenerali, l-Ombudsman u l-Kummissarju Elettorali Prinċipali kellu jkollhom il-funzjoni jew il-poter meħtieġ biex jippreparaw rapport dwar il-pagi tal-politiċi. Żvelat dan il-Gazzetta Kulħadd li turi korrispondenza bejn dawn l-istituzzjonijiet u l-Partit Nazzjonalista. Fl-10 ta' Lulju 2013, ġifieri wara li Gvern Laburista kummissjona dan ir-rapport hekk kif kien imwiegħed, is-Segretarju Ġenerali Chris Sajt fittra lil dawn l-istituzzjonijiet indipendenti sostna li l-Partit Nazzjonalista iqis li din mhijiex il-funzjoni tagħhom u qed imorru lil minn mandat li huma għandhom skont il-liġi. Wara dikjarazzjoni bħal din minn Sajt sabiex jiċċaraw il-pożizzjoni tagħhom, l-entitajiet talbu l-parir tal-Professur Ian Refalo. Parir li konferma li r-rapport mitlub jaqa' fil-kariga tagħhom u huwa fil-poter tagħhom li jagħmluh. Dikjarazzjoni li ġabet fix-xejn il-kritika tal-Partit Nazzjonalista. Però għal dan is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista baqa' jsostni dak li kien qal fl-ittra preċedenti, ittra li tirrifletti mhux biss l-opinjoni tiegħu imma l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Din il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista konferma wkoll il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami li ftit jimqielu ddikjara li huma l-politiċi li għandhom jiddeċiedu il-paga tagħhom stess. Xi ħaġa li l-Gvern ma jaqbilx magħha. Dikjarazzjoni ċara oħra tal-Gvern hi li ma jaqbilx li l-pagi tal-politiċi jiżdiedu.